Fil-ġimgħa fejn inqabad li kienu li ħoloq l-iskema Pagi PN billi marant negozjant biex iħallaslu s-salarji tal-ogħla uffiċjali tiegħu, il-Kap Nazzjonalista Simon Busuttil uża d-diskors tal-ħadd filgħodu biex jiġġustifika qamilu. F'ġimgħa li hu stess iddeskriva bħala waħda ta' maltemp, Busuttil ma ta' ebda dettali u ma pubblika ebda invoices. Din il-ġimgħa kellna maltempata nhar il-Ħadd li kien punt kruċjali, iva kien terremot politiku. Qudiem il-Partitarji Nazzjonalisti fil-każin Nazzjonalista ta' Raħal Ġdid Busuttil iġġustifika qamilu u qalilhom li minn meta kien Viċi Kap Nazzjonalista u sar kap tal-partit fil-2013 ma kellux flus. Urrid infakkarkom ħbieb li meta jien sirt kap tal-Partit Nazzjonalista tafu s-sitwazzjoni finanzjarja li fiha sibt il-partit. Muntanja ta' dejn, imma kien hemm ukoll meta tħalt jien il-ħaddiema tal-partit illi kienu ilhom ma jitħallsu tliet xhur. Dik hi s-sitwazzjoni li sibt. Għalhekk ridna nindirizzaw bid-donazzjonijiet l-operat kollu tal-partit, il-pagi imma anki l-attivitajiet tal-partit inkom tafu. Ħafna mill-ħaddiema li kienu ilhom ma jitħallsu tkeċċew u Simon Busuttil irranġa man-negozjanti għas-salarji tal-ogħla uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista għalli jeħdin kienet xi ħaġa sewwa. Jiena nagħmel dak li huwa sewwa. Għamiltu nhar il-Ħadd nagħmlu llum u ser nibqa' nagħmlu dejjem għaliex naf illi s-sewwa jirbaħ żgur. Busuttil tkellem dwar dak li seħna il-Ħadd meta wara li għajjar lil tad-DB Group inkixef li kienu qed jimlew donazzjonijiet. Din id-darba ma repetix li kien se jtihom lura l-flus li ddeskriva Mahmud Jean għal biss li kien irrabjat. Urrid nagħmilha ċara illi dak li ġara nhar il-Ħadd jiena xxokjani u kont daqshekk anki nidher irrabjat fuqu għaliex qatt ma ġara. Fraħal ġdid id-Deputat Nazzjonalista Marta Sportelli infexxa tattakka l-kuntratt tal-ITS, kuntratt li ġie negozjat mill-Viċi Kap Nazzjonalista Mario De Marco. Kliem Marta Sportelli wasal għar-reazzjoni tal-Ministru Konrad Mizzi li qal li Simon Busuttil kien jaf b'dak kollu li negozja De Marco fil-kuntratt tal-ITS. Reaġixxa wkoll il-Partit Laburista li qal li Simon Busuttil inħakem minn maltempata ta' falsità meta nkixef li kienu stess li staqsa biex negozjanti jħallsu l-pagi tal-uffiċjali tiegħu. U kienu li ħoloq sistema falsa ta' invoices. Busuttil huwa fals u mhux qiegħed jitwemmen fuq l-unika ħaġa li dejjem jipritka fuqha, it-trasparenza, temm jgħid il-Partit Laburista.